Mhux sew li l-bniedem jibqa' waħdu. Hekk jiexet il-Ġenesi. L-ewwel ħsibijiet tal-bniedem miktuba f'parċmina ta' riflessjonijiet. Hekk jiġdu t-tempji, il-familji, il-partiti u l-għaqdiet li minn individwi bnew komunitajiet. Hekk tixet il-Knisja, l-esperjenza ta' 12 stranġier li fl-ispirtu sabu lingwa li jaqdithom. Lingwa li ntirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra. Lingwa ta' emozzjonijiet, l-lena, il-kuraġġ, ir-refuġju u l-imħabba. Magħhom imma nibtu wkoll il-biża', id-diżappunt, l-uġigħ u l-abbuż. Gburija u distanza, nuqqas ta' tolleranza. Lingwa li bis-snin ta' ħaddieħor ingdimt jien u l-uġigħ tiegħi ħallejtu bwirt il-ħaddieħor. Kultant sew il-bniedem jibqa' waħdu. Fost il-wirt tal-uġigħ infesta waħda li tistona, anzi, tispikka. Festa li tiċċelebra l-umanità, festa li toħroġna mill-ġdid minn qoxritna. Festa ta' vjaġġ li jdewwi. Ma tnessix, imma ddawwar l-uġigħ tagħtih sens u treġġa' l-individwu lura f'parċmina ta' esperjenzi li jirrestawraw il-lingwa li darba kienet għaqdithom. Il-lingwa li tingħata, il-lingwa tal-imħabba, il-lingwa tat-tama. Lingwa li biha l-bniedem ma jibqax waħdu. Lingwa li fiha narfu li jien u int il-preżent ta' Alla. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Filippu Neri li għex fis-seklu 16, twieled fl-1515 Firenze, mbagħad mar Ruma fi ħadem fost iż-żgħażagħ kif ukoll waqqaf għaqda ta' għajnuna għal morda fqar. Iktar quddiem ġie ordinat saċerdot u fl-1551 waqqaf l-Oratorjani li kienu grupp marbuta ma' l-oratorju biex ikunu jistgħu iħarġu lilhom infushom fil-kant, fil-qari spiritwali u fl-għajnuna li dawk li huma fil-bżonn. Il-fatt baqa' magħruf San Filippu Neri għal l-imħabba kbira tiegħu li l-proxmu, għal ferħ li bih kien jaqdi il-ministeru tiegħu u għas-sempliċità evanġelika miet fl-1595. Aħna u nirringrazzjaw l-Alla ta' dan il-qaddis, nitolbuh speċjalment il-ferħ f'qalbna li kellu San Filippu Neri li tant kien jesprimih mod sabiħ fil-qadi tal-oħrajn. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra' din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena.
ferħ ta' min iħobbok mulej ħnina. mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti dejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin, fit-tieba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu dak in-nar tal-Ispiritu Santu li beħ tkebsed b'mod tal-aġeb il-qalb ta' San Filippu Neri. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kon Ġerusalemm, il-qassisin il-kbar u x-xjugħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għall-mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġewna hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u batt inġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużawh kienu hemm, iżda ma ġiebu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed, imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, saqsejtu jekk irid imur Ġerusalemm u hemm isir ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtagħha l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesari. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma s-smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm mbigħat il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħet minna ħtijietna. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u saltnatu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej, anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. L-Ispiritu Santu jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu wara li kielu xi ħaġa Ġesu qal li x'mun Pietru x'mun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu, ira il-ħrif tiegħi. Saqsi ħattini darba, x'mun bin Ġwanni tħobbni int? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu,
ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih x'mun bin Ġwanni tħobbni, Pietru ħassafsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba tħobbni u għallu mulej inti taf kollox, inti taf li nħobbok. Għallu Ġesu ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjih inti tiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imma Ġesu sokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandna fl-Evanġelju dan id-dialogu sabiħ bejn Ġesu u Xmon Pietru. Hawnhekk qegħdin fejn il-baħar ta' Tiberija, meta Ġesu għat-tielet darba der wara l-qawmien tiegħu mill-mewt lid-dixxipli tiegħu. U kien fil-mument meta dawna kienu għamlu l-isħiħ jistadu ma qabdu xejn u Ġesu qalilhom itfgħu x-xibka naħa tal-lemin tad-dgħajsa u għamlu hekk u qabdu ħafna ħut. U dan dialogu jiġi eżatt wara. Fejn Ġesu jistaqsih għal 3 darbiet li Xmon Pietru tħobbni int, anki jekk jgħidha b'mod differenti. L-ewwel darba jgħidlu tħobbni int aktar minn dawn li tista' tfisser tħobbni int aktar milli tħobb lil dawn, jew inkella tħobbni int aktar milli jħobbuni dawn. Ma tfisser imħabba speċjali. Mbagħad jgħidlu għal darb'oħra tħobbni int u għat-tielet darba jerġa' jgħidlu l-istess ħaġa għalkemm bi kliem differenti fl-oriġinal fejn qisu jgħidlu inti ħabib tiegħi tassew. Hija din il-xena tad-dialogu ta' mħabba bejn Ġesu u Pietru fejn dan il-baħar ta' Tiberija. Hawnhekk Ġesu jifhem xi ħaġa partikolari b'imħabba, mhijiex imħabba illi tfisser sempliċement timxi ma li tħoss jew li tfittex il-gost tiegħek, jew imħabba biex timpressjona n-nies, biex iħarsu lejk, biex in-nies jiggustaw lilek. Mhix din l-imħabba li għallimna Ġesu. Ma l-imħabba li tiegħi Ġesu hija l-imħabba li anzi toħroġ minnek innifsek biex tingħata l-oħrajn. U fehmu Xmon Pietru meta Ġesu staqsih tħobbni int. Fehem Pietru illi Ġesu fil-fatt fil-istess mistoqsija qed jurih kemm hu Ġesu iħobb lil Pietru. Illa għaliex għal 3 darbiet jistaqsih din il-mistoqsija lilu Pietru li għal 3 darbiet kien ċaħdu fil-passjoni. U fil-passjoni mhux ċaħat li jħobbu, ċaħat li jafu. Kien induna hemmhekk bi żball li għamel u l-Evanġelju jgħidilna meta nduna beka biki taqsim il-qalb. Imma meta Ġesu jerġa' jidher u jidħol f'dan id-dialogu ma' Pietru ma jfakkarlux x'għamel, ma jsawtux bi kliemu. Imma jagħtih l-opportunità li jistqar l-imħabba u jinfeda mit-3 ċaħdiet tiegħu bit-3 stqarrijiet ta' mħabba. U għalhekk ir-risposta ta' Pietru hija mhux sempliċement iva, imma iva mulej inti taf li nħobbok. U Ġesu meta jwieġbu hekk Pietru x'jgħidlu? Jerġa' jagħtih il-fiduċja. Jurih li jafdaħ, jgħidlu ira
il-ħrif tiegħi, ir-rannaġġ tiegħi. Uri l-imħabba lejja billi issa tkun raj għall-oħrajn. Fuq l-eżempju ta' Ġesu stess ir-raj tajjeb. Fil-fatt, innutaw li Ġesu jagħmilha ċara, in-naċ jibqgħu tiegħu ta' Ġesu jgħidlu ir-rannaġġ tiegħi ma jsirux ta' Pietru issa, in-naċ huwa tiegħu ta' Ġesu. Imma qed jafdaħ din il-missjoni ta' raj f'ismu. U Pietru fehma din għax il-qudiem naraw anke fil-kitba tiegħu jgħid iħeġġeġ ir-rajja tal-Knisja biex ikunu rajja f'isem Kristu. Dan Vanġelu jgħidilna ħafna għal ħajja tagħna x'jurina kif aħna wkoll imsejħin biex nitlu f'dan id-dialogu ta' mħabba ma' Ġesu. U fl-istess dialogu ta' mħabba Ġesu jgħinna biex aħna noħorġu miż-żbalji tagħna, mid-dnubiet tagħna, jurina l-fiduċja u jgħinna biex aħna nkunu tassew nistgħu nwieġbuh ukoll li iva mulej inti taf li nħobbok. U jistedinna Ġesu bħalma steden il-Pietru biex l-imħabba leħ nuruha fil-qadi tal-oħrajn, fil-ġid li nagħmlu lill-oħrajn. Iju nitolbu l-mulej llum, nitolbuh li ikonna ħafna f'qalbna din ir-risposta ta' Pietru, iva mulej inti taf li nħobbok, u li din l-imħabba ġenwina nuruha mbagħad fl-imħabba lejn l-oħrajn, fil-qadi tal-oħrajn, fil-ġid li nagħmlu lill-oħrajn. Resqu issa t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli twassal l-bxara tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex aħna wkoll nistqarru dejjem l-imħabba tagħna lejk imma nuruha fil-fatt fil-ġid li nagħmlu lill-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U l-eżempju ta' San Filippo Neri li qed nagħmlu t-tifkira tiegħu llum mulej imlilna qalbna bil-ferħ tiegħek u jiena biex naqsmu dan il-ferħ mal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda, fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta tihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-istudenti qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa biex tagħtihom l-għajnuna fl-istudju fl-eżamijiet tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nħarsu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk li għaddew ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tiffiru l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħin nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Filippo Neri
Naturuħna dejjem u bil-ferħ għal-glorja ta' ismek u għas-servizz tal-proxmu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Filippu Neri int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li uxandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntenulek dinnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. ismewit L-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċokun tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddi tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-La Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Filippu Neri u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La daħanix fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb oħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għat jasli u laqda li jintrit fija. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li Tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħid nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna Mulej bil-għaxqa tas-sema nitolbuk biex bħal San Filippu Neri dejjem nixtiequ dak l-ikel li biħnejġu tas-sew bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted,
resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Nofru dan ir-rożarju llum għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex ikollhom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet tal-lina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet tal-lina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobitna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikkumpli dem bħalna. U Ġesu għafrinna dobit taħrissa minnar tal-infern u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Bis-sinna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saħnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobita ħarisna minnar tal-infern. Kull ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobieta ħarissa minnar tal-infern. U ġenera kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikonsidraw fil-ħames misteru ta' dbatija. Meta sija Ġesu Kristu kim mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina inti fis-smawiet itqaddes ismek tili saħtna għadek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Slima lik sultana, tal-tnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalix aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' tbuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan attruframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet, itqaddes ismek tili saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم أغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا لا تدخلناش في التجريب إذ دهلسنا مداني آمين. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek berk inti fost in-nies birek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا طلب علينا مدنبين إسا وفي السيا الموتانا آمين. Glorja lil missieru lil libenu lil Ispirtu Santu. كيف كم البدو الساو ديم ويبقى ديم تديم آمين. Għatjom mulej il-mistriħ ta' dejjem. الدعوة تديم يدليلهم Jistriħu ma fil-paċi. آمين. Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu ħniena. كريستو هنينا Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu smana. كريستو اسمانا Kristu l-qattal btana. كريستو القتال بتاعنا Missier eternalla. حنا لينا Jiben Alla li bdejt id-dinja. حنا لينا Spiritu qaddis Alla. حنا لينا Trinita qaddis Alla wieħed. حنا لينا Maqadsa Marija. اطلب علينا Maqadsa Alla. اطلب علينا Maqadsa ċerba ta' ġbibiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħniena. اطلب علينا Om tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا Om muxebba. اطلب Om علينا mittama. اطلب Om علينا li zjed safja. اطلب Om li علينا zjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب Om علينا li tistoq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب Om علينا tal-pariri tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollok għaqal. اطلب علينا Xebba li tissoq kull ima. اطلب علينا Xebba li tissoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħniena. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا Mela ta' qdusija. اطلب علينا Front tal-erf. اطلب Bidu علينا tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tieba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri ta' lavorju. اطلب علينا Dar ta' deb. اطلب علينا Arka ta' rabta ġdida. اطلب علينا Bib ta' sema. اطلب علينا Kewba ta' filodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Kien tal-midinbin. اطلب علينا Farax tal-migranti. اطلب علينا Farax tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla minn l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tal-Rożarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruftanna li tneħħid nubiet tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي Ħaruftanna li tneħħid nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruftanna li tneħħid nubiet tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatidinna għaddija tiegħek mulejna jitolbuk nigawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus jidna. Amen. Talba li sammiki l-arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Ir-rażin Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fossi it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-Fiddej u Arus tal-Verġini Marija lilek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani, Itlob għalina. San Filippo Neri. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U għalla li f'dan is-sakrament tal-ħaġa bħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-Glorius tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.